Fl-aħħar sena, 57% tal-Maltin kellhom joħorġu flus minn ġewwa biex iħallsu għal oġġetti essenzjali, 40% kellhom jiddejnu bil-credit cards biex jixtru ikel u jħallsu l-kontijiet. Dan joħroġ minn studju li ġie kummissjonat mill-Gvern stess matul is-sajf li għadda u li juri biċ-ċar kif wieħed minn kull tliet adulti f'pajjiżna ma jwaslux sal-aħħar tax-xahar. L-istudju sar bejn Ġunju u Settembru li għadda bid-dettalji pubblikati fil-ġurnal Times of Malta. B'kollox saru domandi li l-ftit aktar minn 1000 adult. Bl-istudju jkun koordinat mill-Ministeru tal-Familja. Skont dak il-instab, 32% qalu illi kien hemm ċirkostanzi fejn il-paga ma sservix biex tkopri l-għoli tal-ħajja. U għar minn hekk, aktar minn nofs il-persuni li pparteċipaw qalu li l-paga tagħhom iżommhom lura milli jagħmlu affarijiet li huma importanti. Il-konklużjonijiet tal-istudju juru li jeżisti nuqqas kbir tarfin dwar skemi ta' pensjonijiet privati. Bi 11% esprimew tħassib dwar il-moment meta se jaslu biex jirtiraw.